sezzjoni fil-programm tagħna tal-lum tkun dedikata lin-nutrizzjoni tal-annimali. U mien ilqa' lil Matthew Ismajer li ovvjament ikun il-ġimgħa l-oħra magħna u dejjem jagħtikom dik l-informazzjoni utli dwar in-nutrizzjoni. Grazzi Matthew li qed magħna, kif inti llum? Tajjeb ħafna ġew. Lilek, ningrazzja lilek u telespettaturi u l-speakers kollha l-istaff kollu li jaħdem hawnhekk fuq dal-programm li nieħdu pjaċir ħafna ngħaddu siegħa flimkien u x'hekk. U dejjem nitalmu għax. U nitalmu ħafna, eżattament. U ma għanna l-Teo. Teo Dora unek. Relaxed ħafna, Teo. Iva, ħafna relaxed. U juhu gost unek fuq il-settana. ħafna u koll, ħafna u koll. Għandu karattru verament simpatiku. Matthew, l-lum se nitkellmu dwar mistoqsijiet, għanzi għanna ċerdi numru ta' mistoqsijiet li saqsewna telespettaturi tagħna. Per eżempju, l-għol waħda hija kif nista' ngħin il-kelb tiegħi li għandu problema ta' ħakk. Tajjeb ġew. Iva, jiena xtaqt niddedika daw ftit programm li ġejjin għaliex nirċievu ħafna domandi u mistoqsijiet mit-telespettaturi tagħna u ovvjament l-aħjar post dejjem li naqsmu it-tweġibiet huwa propju wkoll fuq programm għaliex grazzi għal daw in-nies jitgħallem kulħadd. Għalhekk ovvjament xtaqt ukoll nagħti ftit minuti fuq daw il-mistoqsijiet li jagħtu l-mistiedna tagħna li mhux it-telespettaturi li batulna il-mistoqsijiet biex inkunu nistgħu nikleri ovvjament inwiġbuhom. Mela, il-ħakk, il-ħakk hija xi ħaġa sfortunatament komuni. Però wieħed ma jridx jippanikja ħafna għaliex ovvjament hemm fatturi differenti biex wieħed jista' ovvjament jieħu kura jew jieħu azzjoni fuq ċertu affarijiet biex il-ħakk kemm jista' jkun jonqos. Il-ħakk huwa allerġija. Ħafna drabi tista' tiġi minn allerġija, ovvjament hemm diversi tipi ta' allerġija ġejjin jew il-contact allergy, flea bite allergies, għandek l-inhalant allergies u għandek il-food allergies. Issa huwa importanti ħafna ġew li dejjem jekk aħna hemm ċans li forsi kelb jew qattus iħokk għal xi raġuni dejjem nużaw id-drops aw ħafna bditti fis-suq u di trid issir matul is-sena kollha. Ħafna nies li żballi jagħmlu hija li forsi jużaw jagħmlu drops pereżempju fi żmien tas-sajf li ovvjament ikun hemm iżjed infestazzjoni u tkun hemm ovvjament tkun iżjed prolific jgħidula, imma ġifiri ma jfisser xejn, imma huwa importanti li id-drops nagħmluhom dejjem nitkellmu mal-veterinarji tagħna, kulħadd għandu l-veterinarju preferit tiegħu u jagħmel programm u dejjem jitkellem u jieħu l-parir mal-veterinarju tiegħu biex japplikahom dejjem matul is-sena. Dik hija xi ħaġa importanti ħafna. Għaliex hekk dejjem qed tonqos iċ-ċansijiet li kelb jew qattus jista' jħokk. Issa, jekk l-ikel huwa fattur importanti. Ħafna drabi l-ikel jista' jkun il-kaġun għaliex ikollok il-pet tiegħek qed iħokk. Jien dejjem nemmen u dejjem inħeġġeġ il-kulħadd li juża dak ngħidulu diet rotation. Diet rotation tfisser li aħna mhux dejjem nużaw l-istess ikel. Ħafna drabi jista' jkun hemm element jew nutrient fl-ikel li jikkawża allerġija għaliex tagħmel reazzjoni fil-sistema infjammatorja u il-pet tagħna jkollu dak ngħidulu allerġija li jibda jħokk. Hija sintomu, l-ħakk huwa sintomu ta' xi ħaġa mhix qed taħdem tajjeb, tiffunzjona tajjeb. Allura hija importanti ħafna li l-ikel jekk aħna forsi qed iħokk il-kelb jew il-qattus, importanti li l-ewwel ħaġa dejjem nieħdu prekawzjonijiet. U dejjem nieħdu wkoll parir tmur l-veterinarju li forsi by elimination jibda jiddentifika għaliex il-kelb jew il-qattus qed iħokk. It-tielet ħaġa xi ħaġa importanti ħafna huwa il-baiting, ġifieri kemm il-darba naħslu l-annimal. Il-contact allergy pereżempju, jiġifieri jkollok xi dender, speċjalment fis-sajf jew it-trap, jew xi ħaġa qed jagħmel kuntatt mal-annimal jista' jkun li qed iġġielu jħokk għaliex qed jagħmel reazzjoni. Il-fatt li inti forsi qed tuża qed taħslu spiss u qed iżommu nadif u tigrumjah qed naqqas iċ-ċansijiet li l-kelb jibda jħokk. Ġifieri il-baiting, ġifieri li taħsel il-kelb u li tigrumjah jew qattus huma fatturi iżjed importanti ieħor it-tielet fatturi importanti li ovvjament
inaqqas iċ-ċansijiet li kelb u qattus ovvjament għandu biex ma jaqbdux tip ta' ħakk. Ġifieri dawn huma tliet fatturi predominanti li wieħed għandu dejjem meta ddaħħal pet id-dar li jżomm dejjem bħala regoli li għandu jimxi fuqhom bħala gwidi. Però dejjem importanti jekk inti ma tisma' il-pet owner ma jħossux confident biżejjed li jista' li mhux qed jindirizza l-problema bil-blaw daw l-azzjonijiet li semmejna importanti li dejjem immur jieħu parir ta' veterinarju. Tajjeb, ħafna interessanti. Domandora hija din, issa jkolli rasi mistrieħa meta nagħt il-kelb tiegħi l-għadam? Di hija xi ħaġa dibattibbli ħafna. Għaliex hawn nies li jemnu li l-għadam ma jagħmlux ħsara. Però ċertament meta titkellem anke ma' veterinari jgħidulek li jitfaċċaw ruħhom ħafna problemi. Għaliex jista' jkun problemi bis-snin, għaliex l-għadam pereżempju l-ewwel ħaġa għadam żgur li huma msajrin speċjalment ta' tiġi qatt m'għandhom jitingħataw il-klieb. Għaliex żgur dawk ovvjament mhumiex digestibbli huma ovvjament mhumiex soft biżejjed, allura jistgħu jagħmlu ħafna ħsara. Però ġeneralment ċertu għadam għaw għadam li jistaw jagħmlu ħsara li pereżempju fl-snin. Ikollhom ħafna fractured teeth għaw il-klib bis ħamba fl-għadam. Anki jista' jkun jeħlulhom mal-molars. Jista' jkollok ukoll pereżempju l-għadam jistaw jikkawżaw, ġifieri veterinari jikkomplejnjaw li jista' jagħmlu ħsara fil-ħanek. Jistaw ukoll anki li s-sin tal-kelb jew tal-annimal. Jista' jkun ukoll fil-pipe tal-ikel, l-esofagus u ovvjament ukoll l-istonku u anki l-intestin, jista' jkun iċarrat l-għadam u nieżel għax jeħel fil-pipe tan-nies u jista' u nieżel ukoll jista' jċarrat ukoll parti mis-sistema diġestiva tal-klieb. Allura jiena personalment ma tantx jiena wieħed favor, però hawn nies li xorta jemnu li huma tajbin, jiena ovvjament anki n-nal tal-klieb il-hoofs jew pereżempju l-antlers huma wkoll dibattibbli kemm huma tajbin. Jiena kieku nħeġġeġ in-nies illi huma ħafna tip ta' għasnien għaw għax huma importanti li l-klieb ukoll jimmeseġġjaw u jigdmu xi ħaġa biex ovvjament inatfu snien u fl-istess ħin jżommu l-snien healthy. Għaw ċertu toys li huma b'saħħithom ħafna bir-rubber, għaw ċertu prodotti oħrajn li ċertament huma alternattiva ħjar mill-għadam. Però wieħed irid joqgħod ħafna attent x'tip ta' prodotti u speċjalment tal-klieb żgħar. Il-klieb żgħar huwa ħafna perikolus għalihom, iżjed mill-klieb kbar. Il-klieb żgħar ovvjament għandhom kollox żgħir u jekk jista' forsi jibilgħu xi ħaġa ovvjament jista' jkun iżjed ta' detriment. Allura wieħed irid jieħu l-kawtela u jekk forsi jkun xi tip ta' kelb li jkollu l-inkapaċità li jiddiriġi jew ikisser dal-prodott, ċertament jiena dejjem nistruġixri biex juża alternattivi oħrajn biex minflokna tuħlada minn tuħ prodotti oħrajn. Tajjeb ħafna. X'inhi t-temperatura ta' kelb? Interessanti, Jody. Il-temperatura tal-klieb hija differenti minn tan-nies. Fatti, il-temperatura bħal-klieb normali tkun bejn 100 għal 102.5 Fahrenheit. Jon kellha 38 għal 39.2 degrees Celsius. Issa, meta aħna nieħdu il-qis, il-temperatura, ġeneralment l-aħjar post hija rectum, ġifieri naħata wara. Però llum hawn instrumenti anke fil-widnejn li forsi mhumiex daqshekk preċiżi ma llum it-teknoloġija li hawn dejjem qed jimpruvjaw u jistgħu wkoll jagħmluhom taħt l-armpits. Però jekk tagħmluhom taħt l-armpits trid dejjem iżdied 1 degree oħra. Huwa importanti li jekk aħna forsi naraw il-kelb li forsi għandu fever 104 Fahrenheit jew 99, imorru dritt għand il-veterinarju għaliex ovvjament hemm sa ħaġa ħażina. Għax meta jkollok dawk it-tip ta' temperaturi mhux inline li semmejt qabel bejn 100 għal 102.5 jew jiġu 38 degrees għal 39.2 degrees, ċertament il-kelb
ikollu mhux ma jkunx f'kundizzjoni tajjeb. Allura għandna nirrikorru mill-ewwel għand veterinarju u ovvjament nieħdu mill-ewwel azzjoni sabiex naraw nindirizzaw il-problema li għandu il-kelb. Però jekk aħna m'aħniex kapaċi nieħdu t-temperatura, ġeneralment mis-sintomi li jkollu l-kelb wieħed jinduna għaliex ikun miegħek kuljum, ikun miegħek fid-dar qed idur ukollox, u meta tara l-kelb jew mitluq jew għandu xi sintomi li qed jagħmel mhux il-bżonji tiegħu tajbin jew qed jirremetti, dawn huma kollha sintomi li l-kelb ma jkunx tajjeb. U ġeneralment meta ma jkunx hekk jista' jkun il-każ li jkollu wkoll dini. Allura importanti ħafna li mill-ewwel nikkontattjaw il-veterinarju tagħna u nieħdu azzjoni mill-ewwel sabiex ma nħallux ibat jizjet uġek. Tajjeb ħafna. Domanda oħra li għandna hija di, għaliex għandi nsewwi l-kelb tiegħi? Importanti ħafna di hija xi ħaġa llum hemm l-animal welfare. U propju kumulazzjoni konna qed nitkellmu fuq qabel il-programm illum dil-biċċa tax-xogħol. Iva, illum l-ewwel ħaġa hija awareness u hija importanti. Jiena nemmen li jekk kelb jew kull tip ta' annimal ħanajdu hekk illum. Illum għandna problemi ta' overpopulation, hemm ukoll l-istint li jekk ikollok l-annimal li qiegħed id-dar u ovvjament ikollu dak li jgħidulu s-cycle tiegħu l-estrus għax għandek is-cycle tal-annimal għandu four cycles u jkun darb tiegħu on heat fis-sena, ġifieri hu l-annimal darb tiegħu fis-sena żgur skont jekk ikun kelb żgħir ħadd jiġri tliet darbiet is-cycle, jekk ikun kelb kbir bħal Great Dane għandek bejn 12 to 18 months ikollu cycle. Però ġeneralment klieb as a rule of thumb, klieb ikollhom jistgħu jiġu ġifieri jkunu fertile darbtej fis-sena għalhekk ovvjament jekk wieħed ma jieħux il-prekawzjonijiet u jħallihom barra u ovvjament iċ-ċansijiet huma li ovvjament jinqabdu jkollhom jkunu pregnant. Issa aħna l-kelma hija meta jkollok għattu kelba dik jgħidula s-sowija hija spayed u meta tkun male ngħidulu neutered. Għalhekk hemm ġiex terminoloġi bl-Ingliż differenti. Però hija importanti ħafna li jekk inti m'għandekx kelb jew qattus li huwa għandu l-breed qiegħed għandu l-standards tajbin ħafna huwa tajjeb għal breeding u ovvjament hemm raġunijiet għaliex għandu żomm u ma tinjut jerjaħx jew ovvjament spejt f'dal-każ, jiena nemmen li huwa importanti li ovvjament f'dal-każ tħallih tajjeb għal breeding jekk ikun jekk ikollu xi life threatening periklu li inti jekk inti ħadd tinjuter jaħ ħa sowieħ u ovvjament ħadd tipperikolalu wkoll ħajtu għax għandu xi kundizzjoni f'dak il-każ wieħed ovvjament għalhekk qabel ma jmur wieħed jitkellem mal-vett u jieħu daqsxejn il-prekawzjonijiet u l-parir jekk tista' jekk m'hemmx problemi fiżiċi biex ovvjament wieħed jista' jagħmilu dil-operazzjoni. Però jien naħseb għal żminijiet tal-lum speċjalment illum li illum għab ħafna awareness biex ovvjament fuq neutering u nafuwa kollha. Anki, per eżempju, ovvjament inti jekk qed insowu l-kelb, qed tnaqqas iċ-ċansijiet li jkollu problemi fir-reproductive systems li ovvjament xi kultant jistgħu wkoll iwasslu għal ċertu mart. Jiena dejjem jekk aħna ħansowu, dejjem insowu kemm jista' jkun fl-ewwel sitt xhur, għax fl-ewwel sitt xhur hemm inqas ċansijiet li l-annimal ikollu dawk li jgħidulu l-generic conditions, specific hormone conditions, allura ovvjament hemm inqas dejjem huwa preferut li jekk aħna ħansowu dejjem insowu in the first 6 months spans. Tajjeb ħafna. Domanda oħra li għandna hija din, għaliex l-urina tal-kelb ittebba l-lon tiegħi tad-dar? Tajjeb, mela, hija interessanti, veru m'hawnx ħafna nies li forsi Malta l-lon mhux daqshekk popolari, però barra hija iżjed komuni, però hawn ċertu nies naf illum forsi hawn ċertu nies li għandhom il-farmhouses u llum il-lon ikabru l-lon ukoll, però u jkollhom għalqalbhom ċertu l-ambjent tagħhom u ovvjament meta jdaħlu pett id-dar, speċjalment di hija domanda mistoqsija li ġiet minn barra minn bliet ma letejx Malta u għandha l-qalba l-lon u kienet saqsitni partikolarment din mistoqsija. Tajjeb ngħidu li meta aħna
wieħed jiffertilizza mhux awqiet ma losawx kieku ma losaw li kun jista' iweġibna ħjar. Jitfgħu l-fertilizers, fil-fertilizers ukoll hemm elementi għolin ta' nitrogen. U nitrogen ovvjament huwa element li ovvjament jitma' wkoll il-lon. Però il-fatt li wkoll l-urina tal-klieb fiha livelli għolin ta' nitrogen ukoll eċċess ta' dan nutrient jaħraq il-lon. Allura li tkun li tinstab ovvjament in-nitrogen li tinstab fil-urina wkoll. Allura jkollok ukoll dak l-effett ta' double effect mill-ġej mill-fertilizer u fl-istess ħin mill-urina wkoll. Ovvjament l-urina tista' tkun acidic, tista' tkun ukoll alkaline u ma tgħinx sitwazzjoni biex ovvjament ikollok dawk il-patches brown u li jidru koroħ ovvjament għax ikollok il-lon sabiħ ħafna f'daqqa waħda jekk il-kelb jibda jagħmilek spiss hemmhekk ovvjament ikollok dawk it-tbajja fuq it-telf. Jeżistu supplementi li jistgħu jinnettraw l-awżaw ukoll in-nitrogen fil-urina ġifek qed jagħmel taqsej riċerka aw supplementi li propju jgħinu wkoll biex l-urina wkoll tkun ma jkollux daw il-livelli ta' nitrogen ġo fih. U importanti ħafna jekk inti jkollok il-kelb li jagħmilek fuq il-lon. U xi ħaġa li tista' tgħin ħafna hija jekk tispreja spiss fuq il-lon l-ilma ġifieri tispreja iżjed spiss ovvjament jilħaq jinżel u ma jaħraqx il-lon. Fi dik hija xi ħaġa li jekk ikollok il-kelb pereżempju qiegħed joħroġ fuq il-lon ċertu sigħat, inti tittamel premura li wara li jidħol inti xi ħadd jew ikollok xi sistema li l-ilma jispreja ruħu jissaqqa dak il-ħin biex hu jilħaq jinżel u ma jagħmel ħsara. Tajjeb ħafna, grazzi ħafna li rispondejt dawn il-mistoqsijiet li jagħmlu l-telespettaturi tagħna u ovvjament inħeġġukom biex tagħmlu aktar domandi wkoll billi titlu fuq il-Facebook page tagħna Madagaskar id-dinja tal-annimali. Minn hawnhekk nirringrazzjak ħafna Matthew tal-dak kollu li ġibinna, t-tarif kollu li twasslilna u ovvjament niltaqgħu ma' Matthew il-ġimgħa d-dieħla f'sezzjoni oħra dedikata lin-nutrizzjoni. Minn hawnhekk jiena se ngħaddi għal sezzjoni li jmiss ħalli nkomplu bl-andament tal-programm tagħna tal-lum.